4 snin ilu l-poplu Malti wawċi kien maħsud bil-mewt kiesaħ u biret ta' Paulina Dębska. 4 snin wara, oħta Darjetta De Polsi għada qed titlob għall-ġustizzja u biex minnu responsabbli f'Malta iqum mir-raqda. Kien propju 2 ta' Diċembru 2022 meta żagħżugħa Pollakka instabet bla ħajja fi ġnien l-Indipendenza f'Taslima, kważi bla ħwejjeġ, taħt ħajt u fadira dem. Hija kienet residenti ta' Sliema stess, kellha 29 sena u kellha imħabba kbira lejn l-annimali. Feluq l-4 snin anniversarju mill-mewt tagħha, oħta kitbet post fuq Facebook fejn fakret kif oħta kienet inqatlet b'mod brutali, però spjegat li jitemmen li Paulina Dębska tinsab f'post aħjar. Iżda fuq kollox jisaħqet li l-persuna responsabbli mill-qtil tagħha għadu ma nżammx kontabbli għall-azzjonijiet tiegħu. Komplit tajt li għalkemm xejn ma jista' jreġġa' l-ħin lura u jirritorna lill-oħta hija tħossha aktar fil-paċi meta l-persuna responsabbli jiġi ikkundannat. Paulina Dębska kienet tuħsib il-qtates ta' dan l-istess ġnien fejn instabet mejta u ta' kuljum kienet tmur titmum brabta ma' dan l-omiċidju. Ebner Aquilina, żagħżugħ 20 sena, li wara li wetta l-qtil mar jiġri lejn il-Knisja tal-Karmnu fil-Balluta u beda jwerżaq wieġeb mhux ħati u kien akkużat li qatel lil Dębska, stupra u sekwestra kontra il-volontà tagħha. Waqt l-interrogazzjoni mal-pulizija, Aquilina kien stqar li x-xitan kien qallu sabiex joqtol l-tfajla kif ukoll xi nies oħra. Ebner Aquilina qiegħed jinżamm fit-taqsima forensika ta' Monte Carmeli. Dan il-qtil kien fost dawk li ġabu mewġa ta' bidla fil-pajjiż b'emendi introdotti fil-Parlament b'mod unanimu.